fuq ġisimna, fuq li nitilfu dil-bicċa, mentri fil-fatt id-dieta hija fuq il-persuna tagħna kollha, bil-moħħ, bil-sib kollu. U sfortunatament, Josef, dieta hija assoċjata ma' restrizzjoni. Qabel ma nibdlu dik il-perċezzjoni, maħniex ħanamlu progress. Mela, jiena pereżempju min jgħid li tixtieq titlefek ngħidu xiex, il-walid, x'nixtieq nitlef. Mela anka ġisimna volja huwa xi ħaġa li ma nibżon ix-xaħam, jekk aħna morru perspettiva ta' ħanitlef il-weight, le, dawwarajt, ħanakwista, tgħidli mhux l-istess ħaġa qed ngħidu le. Il-moħħ iħobb jakkwista jgawdi il-perċezzjoni. Tajjeb ħafna, grazzi ħafna. Grazzi ħafna ta' din id-dieta pjuttost rivoluzzjonarja fil-sens taħsib ukoll, imma tagħmel ħafna sens. Grazzi ħafna tal-kont ma' Matthew nerġgħu taqgħu u ġibilna xi ħaġa oħra xi oħlom. Mhux se ngħidu li laqqas, għax ma tix toqgħod nieqes fil-ħajja. Ekku. Waqfa qasira nkunu ma' kosa twara.